Preview. Preview. Nsellem lil kulħadd, jiena jisimni Ġolin Grixti u llum ħanaddu l-logħba bejn il-Liverpool kontra l-Lask. L-iskor finali kien 4-0 favur il-Liverpool u wara id-draw bejn il-Union kontra it-Toulouse, il-Liverpool jirbħu l-grupp u jgħaddu għal fażi tal-aħħar 16 tal-UEFA Europa League. Il-goal scorers ta' din il-partita kienu Luis Diaz, Mohamed Salah mill-penalty u 2 minn Cody Gakpo. Kienet logħba fejn kienet dominanti mill-bidu sal-aħħar u qatt ma kien hemm sinjal fejn il-Liverpool kienu ħajbatu llum. Fl-opinjoni tiegħi ħarġu line-up b'saħħitha u rew kemm qegħdin serji f'din il-kompetizzjoni billi ħareġ il-Mohamed Salah, Luis Diaz, Cody Gakpo u Kostas Tsimikas li bħalissa qiegħed jilgħab madwar 2 logħbiet fil-ġimgħa minħabba li bħalissa Robertson jinsab imweġġa' b'injury f'spaltu. Kien hemm ħafna affarijiet pożittivi f'din il-logħba inkluż Ryan Gravenberch illi għala volja kien hemm ċertu mumenti fejn ma kkontrollax il-ballun mill-aħjar. Qed juri għal Liverpool ħadu ċans fih minkejja li s-sena l-oħra mal-Bayern ma ngħatax ċans sew mill-coaches. Hija ħaġa sabiħa wkoll tara players bħal Wataru Endo, Jarell Quansah, Conor Bradley li daħal lejn l-aħħar tal-logħba u Harvey Elliott illi taw il-kontribut tagħhom, speċjalment Wataru Endo fejn jagħti l-midfielders illi bdew il-logħba il-libertà biex javvanzaw il-possess u hekk. U plejer partikolari nitkellem fuq huwa Kostas Tsimikas illi dan l-istaġun ma tantx bdieħ mill-aħjar u kien plejer li ġie kritikat ħafna fit-telfa ta' 3-2 kontra Toulouse fejn kien daqsxejn fraġli għall-ewwel gowl tagħhom, però minn mindu ġad dik il-logħba jiena nemmen illi Tsimikas olla l-livell qed jilgħab iktar konfidenza u rajniha dal-aħħar 3 partiti fejn mal-Brentford ġab 2 assists, mas-City id-dealja ma' Foden tajjeb ħafna u llum kellu logħba tajba ħafna wkoll u kien fl-opinjoni tiegħi żventurat illi ma skorjax dak iċ-ċans fil-ewwel ħaf fejn laqgħu il-goaler u mbutta l-ballun lejn il-lasta. Kien ikun gowl memorabbli għal Tsimikas. Ukoll nixtieq insemmi lill-difensur ċentrali promising Jarell Quansah illi dis-sena qed jingħata ċans minn Jurgen Klopp, qed jilgħab fil-Carabao Cup u beda kull logħba fl-Europa League u mill-mod li kif qed jilgħab bħalissa jidher illi he is the real deal u jekk l-affarijiet imorru according to plan għandna difensur ċentrali li ħajkber f'plejer kbir fil-fema tiegħi. Cody Gakpo hija ħaġa pożittiva ħafna tara jikkontribwixxi b'żewġ goals. L-ewwel wieħed kien gowl illi kien bonus speċi għax ikkreat tajjeb Salah bil-pass u Gakpo kemm jolqtu lejn ix-xibka. Però t-tieni gowl kien gowl tajjeb ħafna, xut b'saħħtu lejn top corner u
Other than that ukoll rebaħ il-penalty li Salah skurja għal 3-0 u għamel kontribut kbir. Joe Gomez ukoll kellu logħba tajba. Palissa jilgħab bħala l-backup right back ta' Trent Alexander-Arnold għax il-players mhux ħajlagħbu żewġ logħbiet fil-ġimgħa dejjem, però għamel xogħlu tajjeb illum Wataru Endo li għal ċertu supporters tal-Liverpool kienet signing dubjuża għax neħejna il-defensive midfielder li kellna Fabinho li kien la perwol vera importanti ħafna biex irbaħna l-onuri li irbaħna dal-aħħar snin u bħala replacement tiegħu tista' tgħid ġibna lil Wataru Endo illi alla volja mhux plejer ħażin kien hemm question mark kbira jekk hux il-plejer li Liverpool kellhom bżonn, però meta ngħata ċans fl-Europa League u f'ċertu logħbiet tal-League dejjem għamel xogħol u kważi tista' tgħid u llum kellu logħba tajba ħafna fil-fema tiegħi fejn ħalla il-midfielders l-oħra Harvey Elliott u Ryan Gravenberch biex jilagħbu rwol iktar avvanzat u l-preżenza tiegħu kienet tajba ħafna llum. Ġifieri hija ħaġa pożittiva naraw players illi ma jibdewx regolarment jew players żgħar illi meta jingħataw iċ-ċans jagħmlu xogħolhom sew. Kienet logħba dominanti ħafna u alla volja tippretendi li Liverpool jirbu kontra daw it-tip ta' timijiet, ma nistgħux nneħħu bil-mertu ngħidu pa' speċi il-Liverpool iddominaw il-logħba x'labu ma' biċċalask illi huwa tim Awstrijak, però inti fil-verità trid tirbaħ il-logħob li tilgħab eżin jekk inti ħatilgħab kontra pereżempju jew Manchester United jew kontra tim baxx, l-iskop huwa biex tirbaħ. Eżin ma tagħmel sens illi tgħid il-Liverpool rebħu għax kontra biċċalask jew hekk. Imma alla volja kienet wirja dominanti ħafna kien hemm opportunitajiet fejn Liverpool setgħu skurjaw iktar, però l-4 goals li skurjaw kienu biżżejjed biex javvanzaw għal fażi li jmiss u jirbħu l-logħba konvinċenti. U nixtieq nitkellem ukoll fuq Kevin Kelleher, il-backup goalkeeper tal-Liverpool, illi llum għamel 3 saves tajbin ħafna u żamm clean sheet. U nafu wkoll li Alisson għandu madwar ġimagħtejn barra minħabba illi sofra injury fil-hamstring kontra l-Manchester City. U dal-bidu tas-season meta ngħata ċans Kelleher qisu stajna rajna ftit iktar. Ovvjament mhijiex faċli pereżempju li dan goalkeeper li qiegħed backup għal arguably l-aħjar keeper fid-dinja bħalissa u mhijiex faċli pa' speċi tilgħab logħba wara tagħmel perjodu ma tilgħabx jew hekk. Però llum ħaqqu kredit kbira għax li kellu bżonn jagħmel għamlu tajjeb ħafna u kif ukoll rajna 3 saves tajbin ħafna u importanti għalih clean sheet illi għalih tista' tiswa bħala confidence boost għal logħbiet illi ħajlab in absenzja ta' Alisson Becker. Nirringrazzjakom talli smajtu ir-review tal-Liverpool kontra l-Lask. Issa ngħaddu għall partita li jmiss ta' Servette kontra AS Roma. Grazzi u l-lejl it-tajjeb.
Wassaltu għal aħħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa bil-Kirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nefs tagħkom. Mela darba għamlu tmani xtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu fidej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-wara nofsinhar it-tajjeb. Dalodu jibgħat lid-direttur għal jintadek magħna. Għetlu jivat li maħna, għetlu ma saraħ rasa, għetlu għadni ma sitx il-burdata biex nikteb, insomma, aktar minn li nikteb naddi l-kommenti fuq dan il-YouTube channel, Mixzone, rigward il-loba tal-bieraħ Roma Servette. Meta rajt il-Polozz u vizavi it-tim li hemm qed ir-Roma għandha għalfejn tikkwalifika minn dan il-grupp bla problemi, anzi b'antiċpo tikkwalifika, iżda bħas-soltu naraw kif naxquha. Tal-bilaħ konna nafu ħad tkun partita ostika, partita wej, fl-opinjoni tiegħi il-bidliet li saru ma kellhom xalfej it-tim jiddajjef, għax fil-fatt qudiem rajna il-Lukaku Dybala, l-inbidel Zviljar ma' Rui Patricio u bidliet żar oħra li narhom fl-opinjoni tiegħi kosmetiċi qed li l-logħba għandha tintrebaħ minħabba l-fatt li kellek tqabbel is-Servett li għalija ishom tim tas-Serja B Taljan mar-Roma hemm avarija kbira. Biss it-tim tar-Roma kif naħseb issa drajtuni ngħid ċerti affarijiet waħda l-qudiem ġiet ngħid lura imma kostanza u kontinwazzjoni fl-andament m'hemmx. U inti kif titterbaħ? Jekk tagħti 13 xut fil-lasta u fl-ispecchio della porta ġibni. Labna ma' Servett. Meta dawn ukoll kellhom l-istess ammont ta' xuttijiet, kellhom 13 imma ġebu 6 fil-lasta. Mela kollha friskjoniet il-fuqa. Possession all right kien hemm 61% għal 39% tas-Servett. Imma l-corners naraw li s-Servett kellhom 4 u r-Roma 3. X'ġara? Is-soltu storja. Għajjejt nara li l-Cristante jilab kważi fiċ-ċentru tad-difiża. Għalkemm dal-plejer huwa duttili ħafna u mnalla jkunu għalina r-Roma, ma jistax ikun li aħna inżarmaw il-motur tat-tim li huwa nofs il-ground u lil Cristante nissakrifikaw hemm wara. Possibbli ma nħabb biex jilab iktar ċentrali tat-difiża
hemm bżonn li naħlu lill-Kristanti hemm wara. Din it-tattika użawha diversi coaches biex ma jħux it-tort kollu Mourinho, biex ma jgħidux li qed naqbad ma' Mourinho. Biss wasal iż-żmien li lill-Kristanti ir-ritmu u l-kontinwità li jagħtina u r-rendiment li jagħti lit-tim tar-Roma, speċjalment meta jilgħab fir-rwol naturali tiegħu, ma naħluhx iktar. Jekk m'hemmx difensuri minħabba diversi problemi fosthom injuries bħal manna l-injury ta' Smalling, l-enigma Smalling, hemm bżonn mela li f'jannar li ġej meta jerġa' jiftaħ is-suq ta' trasferimenti inġibu xi difensur ta' kwalità. Rigward difensur ta' kwalità għandna il-bieraħ ta' min josserva u dejjem sostnejt li huwa plejer li qed jagħti ħafna lil Roma huwa Llorente. Il-Llorente li ħafna nies bew jgħidu n-nawi huwa dan kien mal-Leeds u għax il-Leeds waqgħu mill-Premier League. Imma l-bieraħ il-Llorente li huwa tal-kantera ta' Real Madrid naħseb li mhux akkademja ta' ċajt fejn jirrigwarda l-futbol. B'azzjoni sublimi ta' pass li ġieli lanqas viċi striker ma jagħti, b'azzjoni inkredibbli li bih ir-Roma permezz tas-solitu Lukaku morna fil-vantaġġ. Ħidma impressjonanti fejn turi teknika kbira ta' dan il-plejer il-Llorente li wara li qassam il-Lukaku li dan xut stupend tafal il-Roma u xejn wara l-20 minuta tal-logħba. Kienet azzjoni sabiħa ħafna u ta' min faħħar ukoll il-finishing suprem ta' Lukaku. Fejn dan issa f'din il-kompetizzjoni tal-Europa League skurja 4 darbiet mill-5 partiti li lab. Ta' min jinnota mela dan Lukaku mhux plejer li huwa fallut, mhux plejer li huwa aħxon, imma huwa plejer tajjeb. Plejer li fl-opinjoni tiegħu kellu plejer bħal Totti miegħu perswas li kien jagħti u jisqol ir-Roma ferm aħjar. Ma sfortunatament s'issa dan għadna ma rajniex. Dybala l-bieraħ ukoll ma kellux xi prestazzjoni tajba ħafna għalkemm kien hemm diversi lampi tiegħu. Dybala kellu xi okkażjonijiet imma li dawn falla għax kieku mhux qed nitkellem dan l-animu dal-għodu. U meta rajt li għall-ewwel wara 20 minuta konna fil-vantaġġ, għalkemm sa dak il-ħin kien hemm assedju tas-servett, qed li l-logħba hemm ċans li tiġi favorina. Iżda s-soltu storja. Ma leħliġna fit-tieni ħaf u dan il-vantaġġ ma tantx bajna ngawduh. U ta' min jinnota wkoll li żball ta' Cristante u Celik li għalija huwa plejer li Roma ma nafx għalfejn investew dak il-flus fih. U naħseb li kienu iktar utli u għaqli għal-Roma li ħlisna minnu, imma kultant fid-dinja u affarijiet li jiġru ma tifhimhomx. B'ċans qawwi li jklirja l-ballun imma dan flok iklirja ħal barra, iklirja ħal ġewwa u hekk naraw id-dro li fl-opinjoni tiegħi misħoq minnaħa tas-servett ġie l-gow tas-soltu. Okkażjonijiet wara ħloqna, biss kif diġettilkom Dybala ma kienx fortunat, plus li l-impenn minnaħa tat-tim ma kienx bħal tas-soltu. X'ġara? Ġara issa li ir-Roma fadal l-aħħar partita l-avversarji diretti tagħna Slavia Praga għandhom 12 punt, ir-Roma għandhom 10. Għalkemm il-matematika ma tikkundannanix għall-aħħar li ħaniġu t-tieni, biss ninsab ferm diżappuntat li maħniex ħaniġu fl-ewwel post. Għaliex biex Roma jiġu fl-ewwel post hemm bżonn li ir-Roma jerbħu bil-fors, mela dik hija tsamast. Jerbħu biskor kbir u Slavia Praga jew jiġu draw jew jitilfu. Li at this point in time, għalkemm hu kollox possibbli fil-futbol,
Inaħ nara xej ħaġa diffiċli u remota li Slavia Praga ifallu. U bekk xejġek ħajfallu. Hekk ħajfallu ir-Roma milli kwalifikaw fl-ewwel post ifisser round extra. Round li jirrikjedi iktar impenn u iktar sagrifiċċju, round li kif nafu l-sfortuna ġewwa Trigorja enormi fejn jitlu injuries, ħanerġgħu nieħdu kedda u din id-darba mhux ma tim ta' xejn iżda ma tim li jkun għadu ġej għax ikun sofra eliminazzjoni miċ-Champions League. Biżdi tar-Roma li m'hemmx kontinwità hemm bżonn li jsir xi ħaġa għalkemm hemm diversi opinjonijiet rigward Mourinho jew wieħed minn dawk li ngħid iġri għasal Ġunju ħalli Mourinho iħalli r-Roma għax nemmen li l-kwalità tat-tim li hemm huwa ferm aħjar mill-katenaccio mode li jilgħab Mourinho u nispera li jgħaddi dan l-istaġun biċ-ġid fej nispera li nkunu ikkwalifikajna mal-ewwel erba'. U tgħidli għalfej tispera li tikkwalifikajna mal għax jekk nikkwalifikaw mal-ewwel erba' aħna nitlu awtomatikament fiċ-Champions League. Kontrarju għas-sena l-oħra, kellek tgħidli x'inhu huma l-prospetti tiegħek rigward l-Europa League. Naħseb dis-sena hemm teams bħal Liverpool u is probabbli ħeġu l-PSG ukoll wara li ġew eliminati miċ-Champions League li dawn perswas li jekk ħaniġu magħhom il-mixja tagħna mhux se twassal għar-rep tal-Europa League kif ukoll tfisser li aħna jekk ma nerġgħux mill-Ewropa nerġgħu nilagħbu fl-Europa League. Allum, ħallikom hawn, skużawni b'daqsxejn toma ta' mew tal-kemm qegħdin f'xahar sabiħ x-xahar ta' Diċembru x-xahar tal-miliet, imma bit-tim tagħna dik il-ħajja. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li bis-saħħa tagħhom inkunu nistgħu nagħmlulkom dawn l-interventi li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Apparti minn hekk din il-monologu tistgħu taraw ukoll fuq il-YouTube channel tagħna u nfakkarkom li l-ħadd li ġej fl-4 ta' PM ikun hemm il-programm Migżo fejn il-ħabib kollega tiegħi u YouTuber Kert ħajtkellem rigward il-partita Arsenal Wolves, il-ħabib tiegħi Mark ħajtkellem fuq il-partita Monza Juve u l-ħabib tagħna Oliver se jitkellem fuq il-logħba Newcastle Manchester United. Minna u nsellmilkom u narawguralkom weekend ta' mistrieħ u fuq kollox weekend ta' futbol fejn it-tim tagħkom jagħtikom pjaċir. Il-wara nofsinhar it-tajjeb.